Il-Vanġelu tal-lum fid-dinja tagħna jistona u jistona ħafna. Min se jifhimha ħenjin il-foqra l-ispirtu, min se jifhimha ħenjin l-imnikta, min se jifhimha ħenjin dawk li huma persegwitati, min se jifhimha ħenjin dawk li jħennu, min se jifhimha. Kważi kważi u lingwaġġ li nħossuh il-bot minna, però żgur li għandna bżonnu ħafna b'mod speċjali fid-dinja li qed ngħixu fija bħalissa. Qed ngħixu fi żmien min iħobb jaqra żgur hekk jinduna li qed ngħixu fi żmien ngħidulu tal-instant gratification fi kliem ieħor illi qisu kulħadd, kull wieħed u kull waħda minna qisna illuppjati u qisna il-ħin kollu nfittxu kif inkunu sew issa. Allura jekk jien fejn naf jien irid immur nixtri xi ħaġa minn ġo ħanut, possibilment nipprova mmur f'ħin illi nasal bil-karozza sa quddiem il-ħanut. Illi jekk jien għandi bżonn nixtri xi ħaġa, jien se nipprova nixtriha mill-aħjar li nista' mill-aqwa, imma jekk jista' jkun bl-inqas flus. Jekk jien u l-ħin kollu kontinwament nfittxu din il-kuntentizza issa, jekk jista' jkun issa. U tafu kif sirna aħna għall-issa, jekk jien irċivejt riżultat li minix nifhmu sew jew ma nafx ngħid li sewwa fuq saħħti, issa rrid inkun naf, issa. Allura jekk ma nsibx it-tabib jew ma nsibx l-ispeċjalista, ħanfittex fuq Google, issa rrid inkun naf, issa. Instant gratification. Il-Vanġelu tal-lum imma jallimna xi ħaġa oħra. Jallimna li l-gratifikazzjoni vera, l-kuntentizza vera, rridu nieħdu paċenzja nistennewha u nibnuha bil-mod. Irridu nieħdu paċenzja nibnuha permezz ta' atti żgħar jew kbar tal-imħabba. Irridu nibnuha permezz tal-paċenzja illi mhux mill-ewwel ikollna riżultat u mhux mill-ewwel se niksbu il-ferħ f'qalbna. Irridu nibnuha bil-mod. U li min il-verità? Min għandu raġun Ġesu jew id-dinja ta' żmienna? Ippruvaw riflettu ftit x'inhi toħloq id-dinja ta' żmienna permezz ta' dejn il-loġika tal-instant gratification. Instant gratification minn fejn iġejja l-ewwel qabel kollox. Min ippreżentajlna qudiemna? Id-dinja tal-ekonomija, l-flows. Il-flows. Għax jien bil-flows tista' tagħmel kollox. Għandna din l-illużjoni qed ngħixu din il-ħolma, din l-utopija. Imma jekk aħna nemnuha din l-utopija, din il-ħolma, ir-rota tal-flows se ddur u ddur ħafna. Għax inti x'ma tagħmilx, ma tħallax biex tkun sew issa, x'ma tħallax biex tkun sew issa. Ġesu jallimna stil ieħor, mod ieħor, l-istejl tal-paċenzja u ta' atti żgħar jew kbar ta' mħabba. Aħna ngħidu wkoll forsi l-kelma tidher naqra qiebsa, is-sakrifiċċju. Illum il-kelma sakrifiċċju saret tistona u tistona bil-kbir. Ħanejdu la mħabba. Imħabba illi tasal biex saħansitra kultant tiċħat lilha nfisha. Imma hu dan l-istejl ta' Ġesu illi lill-bniedem iħallih bniedem tas-sew. Huwa dan l-istil ta' Ġesu meta jien bil-paċenzja kollha għatta mħabba wieħed wara l-ieħor lejn l-oħrajn, lejn dawk li kultant ma jġibulix rispett. U b'dan il-mod li jien nibni xi ħaġa u nibni xi ħaġa ta' veru. X'nibni? Nibni flimkien ma' oħrajn, nibnu flimkien din is-saltna ta' Alla fuq l-art. Nibnu flimkien din id-dinja l-ġdida. Nibnu flimkien dan il-mod ġdejt kif Ġesu jimmaġina li aħna nkunu flimkien ngħixu flimkien kuntenti. Meta ma nfittix biss jew prinċipalment
li l-nifsi, imma nfittex ukoll li ngħin lil ħaddieħor. Infittex li nħobb il-ħaddieħor fi kliem iktar sempliċi. Ġesu permezz tal-festa tal-lowm, il-festa tal-qaddisin kollha, mingħajr ma noqogħdu nimmaġinaw x'hekk il-qaddisin itiru fis-sema, mingħajr ma nimmaġinaw ħafna nies lebsejn u jifirħu kuntenti. Immaġinazzjoni kollha tagħna li għandna bżonna din l-immaġinazzjoni biex forsi jkollna ħjiel ta' xi ħaġa. Biex forsi jkollna ħjiel ta' xi ħaġa. Mingħajr ma nagħmlu dan kollu, is-sempliċità u l-konkretezza tal-festa tal-lowm tikkonsisti fiex? Fil-ferħ tal-imħabba. L-imħabba wkoll iġġib magħha ferħ li bil-mod qegħdin nitilfuh. Meta inti tħobb persuna, meta inti tħobb tifel, tifla, meta inti hu paċenzja trabbih, meta inti hu paċenzja tkun miegħu, anki jekk tista' tagħmel xi ħaġa oħra li forsi tġiblek iktar profitt, tġiblek iktar flus, imma tiddeċidi tagħżel li tkun mal-persuna, li tkun miegħu, li tkun preżenti f'ħajtu sa minn meta għadu żgħir u tkun miegħu takkumpanjah sakemm jikber. Mur għoddhom dawk l-atti ta' mħabba li tkun għamilt. Meta jien tiddeċiedi illi ħajtek tgħaddija fil-preżenza ta' persuna li tħobb il-persuna, timxi magħha pass pass fil-ħajja, tgħix magħha kull mument ta' dwejjaq li jkollha, terfa' magħha kull pejs u kull problema li jkollha fis-sagrament ta' żwieġ. Mur għoddhom dawk il-mumenti ta' mħabba. Imma dak hu li jġib il-vera kuntentizza, dak hu li jġib il-veru ferħ, dak hu li jġib il-veru għena. Meta il-ferħ insibuh, jirnexxielna nsibuh ukoll fl-imħabba. Ħanejdu hekk ukoll fl-imħabba. Għax ħafna drabi llum il-ferħ qegħdin nfittxuh kullimkien barra hemm fejn hu fil-verità. Il-ferħ veru qiegħed fl-imħabba. Meta jien nippruvaw il-ħajja tagħna, l-ħejn tagħna, l-esperjenzi tal-ħajja tagħna ngħixuhom kbar jew żgħar, ngħixuhom fl-għotja tagħna lill-ieħor, fl-imħabba tagħna lill-oħra, fl-għajnuna lil xulxejn, fil-maħfra lil xulxejn. Dan hu din hi l-festa, din l-essenza, il-qofol tal-festa li qegħdin niċċelebraw. U meta infakru l-75 anniversarju tal-proklamazzjoni tad-domma tal-Assunta, maħniex għajr nerġgħu nagħmlu underline, nagħmlu enfasi fuq din il-verità ta' Ġesu. Illi il-gratifikazzjoni lena veru irridu nibnuh, naħdmu għalih bil-mod. U jiġi u jasal. Marija fil-glorja tas-sema bir-ruħu bil-ġisem mhix għajr għalina għal kull wieħed u kull waħda minna tħabbira permezz tal-ħajja tagħha, messaġġ pożittiv, Vanġelu, aħbar tajba għalina, illi meta nippruvaw fil-momenti tal-ħajja tagħna żgħar sempliċi ngħixuhom bl-imħabba kif għexithom hi, mingħajr ma nfittxu lilna nfusna imma nfittxu lill-oħrajn, hemm hi l-glorja vera mhux biss tar-ruħ imma wkoll tal-ġisem. U mhux biss fil-ħajja li ġejja imma wkoll f'din id-dinja. Ejjew nitolbu lil Mulej aħna li nieħdu sem kontinwament f'dan il-ġest li jagħmel Alla għalina, l-għotja tiegħu innifsu. Interessanti għax Ġesu fis-sagramenti tiegħu jagħżel stil wieħed, m'hemmx stil ieħor, stil wieħed li jagħtina lilu nnifsu. Jagħtina lilu nnifsu fil-Magħmudija, jagħtina lilu nnifsu fis-sagrament tal-qrar permezz tal-maħfra, jagħtina lilu nnifsu fl-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw, jagħtina lilu nnifsu, jagħtina kontinwament lilu nnifsu fis-sagramenti kollha. Dan hu l-mod li Ġesu għażel biex jibqa' magħna. Bħalli kieku jrid jgħidilna li m'hemmx mod ieħor kif nistgħu nibqgħu ma' xulxin tassew. Ħlief li nagħtu lilna nfusna. U biex tagħti lilek innifsek, il-gratification ma tistax tkun instant, trid tbeda ftit. Forsi llejla kontu tagħmlu xi ħaġa li tagħtikom iktar gost u iktar pjaċir kieku mortu tagħmlu xi ħaġa oħra forsi iddivertejtu x'imkien. Milli li ġejtu l-Knisja. Imma dan l-istejl, dan il-mod ta' Ġesu u dak li għamilna tassew bnedmin u tassew li talla. Jew nitolbu lil Marija
ili jiexet din l-esperjenza tal-qdusija fil-milja tagħha, tant li ġiet merfuwa, ġiet intella fis-sema, nitolbuha biex lilna wkoll. Tatina dan l-istejl, tatina din l-esperjenza li jixtieq minna għal ġid tagħna, għal glorja tagħna bina Ġesu.